Hawn Edim u Kerry f'April tas-sena l-oħra meta Edim staqsa lil Kerry biex tiżżewġu. Hawn il-koppja tinsab f'Malta is-sajf li għadda. U hawn 4 ijiem biss qabel Kerry ħallit din id-dinja. Edim jieħu lil Kerry b'martu fuq l-istess sodda li mietet fiha. Il-koppja ħadet l-erusija f'April tas-sena l-oħra u kienu qed jippjanaw li jiżżewġu f'Malta u bbukjaw il-biljetti tal-ajru għal Malta biex jibdew it-tħejjijiet. 3 xhur wara, eżatt qabel il-btala f'Malta, Kerry bdiet tħożżaqqa minn fuqha. In-nies bdiet taħseb li Kerry kienet ilha, imma f'Lulju tas-sena l-oħra, it-tobba jgħidu lil Kerry li kellha kanċer fl-istonku. Meta l-koppja marret lura l-Ingilterra, it-tobba neħew l-aċċesta ta' 22 ċentimetru, imma dan ma kienx biżżejjed. Kerry kellha tibda tieħu l-kimoterapija. Ix-xewqa ta' Kerry li tiżżewweġ komplet tikber, madankollu Edim ma rridx li jiżżewweġ lil Kerry fl-isptar, imma wara li żżewwiġha stqarr li kieku ma żżewwiġix kien se jiddispjaċih għal ħajtu kollha. Fit-2 ta' Marzu li għadda, Edim u Kerry jiżżewġu u 4 ijiem wara, fis-6 ta' Marzu, Kerry titlef il-battalja tagħha kontra l-kanċer.